Ikomplu l-istatistiċi pożittivi dwar is-suq tax-xogħol f'pajjiżna b'ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li sal-aħħar ta' Lulju li għadda il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'9.5% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Dan biss sal-aħħar ta' Lulju li għadda l-persuni fuq il-Kotba tal-Qgħad naqsu fl-inqas livelli qatt irreġistrati ta' 1654 ruħ. Dan ifisser li f'perjodu ta' 6 snin il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'aktar minn 5600 ruħ. Miċ-ċifri tal-NSO li huma provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus joħroġ li n-nies fuq l-ewwel parti tar-reġistru naqsu b'174 meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. Il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu wkoll f'kull kategorija bl-akbar tnaqqis jiġi rreġistrat fost dawk li kienu ilhom aktar minn sena ifittxu impjieg. F'Lulju li għadda komplet ukoll ix-xejra l-isfel ta' persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol. Fil-fatt miċ-ċifri joħroġ li dawn naqsu b'53 meta mqabbel ma' Lulju tal-2018 biex issa hemm 218 il-persuna b'diżabilità ifittxu impjieg. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.